Bħalissa fil-liġi Maltija jekk vittma tkun stuprata ma jistgħux jittieħdu passi fil-konfront tagħha jekk din ma tagħmilx kwerela. Fatt li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili. Fjum il-mara segretarju permanenti fih dan il-Ministeru ippreżenta proposti leġislattivi favur aktar ugwaljanza bejn is-sessi u inqas abbuż. Gvern Laburista dejjem kien pionir f'dan is-suġġett. Fl-1998 infatti preżenta white paper dwar vjolenza domestika. Malta kienet waħda mill-ewwel pajjiżi li rratifikat il-Konvenzjoni ta' Istanbul li wkoll iħares dawn id-drittijiet. Sabiex Malta ssir konformi ma' din il-liġi inħatar Kumitat Interministerjali b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali. Il-liġi Maltija fil-qosor għandha tinbidel sabiex jissaħaħla dwar il-vjolenza domestika, ikunu mtejba l-atti dwar vittmi ta' kriminalità u dwar l-ugwaljanza u jkun emendat il-kodiċi kriminali. Silvana Ġus, direttur fejn jidħlu drittijiet tal-bniedem u integrazzjoni, spjega li bħalissa liġi Maltija mhix ċara fid-definizzjoni ta' x'inhi vittma. L-emendi jaraw li f'każ ta' vjolenza domestika jinħareġ l-aggressur mid-dar u mhux il-vittma. Jipproponu li l-pulizija tkun tista' tintervjeni anka jekk il-vittma ma tagħmilx kwerela u jekk tibda investigazzjoni din ma tistax tieqaf anka jekk il-vittma twaqqa l-akkużi. U propost li kull att sesswali bla konsens jissejjaħ stupru. Imġiba ħażina bl-iskuża li reliġjon partikolari tittollera mhix se tkun aktar aċċettabbli. Propost li medjazzjoni qabel smigħ ta' każ jinqabes f'każ ta' vjolenza domestika sabiex il-vittma ma tgħaddix minn aktar trawmi. Kien spjegat li bħalissa l-att dwar il-vjolenza domestika jara biss li titwaqqaf kummissjoni mingħajr ma tħares lejn id-diversi forom ta' vjolenza, pereżempju dik bbażi ta' ġeneru. U propost li l-Kummissjoni tibda tiġbor statistiċi mill-pulizija u entitajiet responsabbli sabiex titwettaq riċerka u tniedi programmi li jgħinu lil min jabbuża ma jerġax jagħmel dan. Il-proposti nkitbu b'mod li l-vittma tista' tkun kemm raġel u kif ukoll mara. Ser ikunu miġbura f'abbozz ta' liġi li jkun miftuħ għall-opinjoni tal-pubbliku f'sessjonijiet ta' konsultazzjoni bil-Ministru Dalli tqis il-bidliet bħala importanti. Irridu naraw illi aktar nisa ikollhom protezzjoni kollha illi nistgħu nagħtuhom sabiex din il-pjaga soċjali kemm jista' jkun intaffuha. Nawgura l-jum it-tajjeb lin-nisa kollha.